Għanna l-Por Giordimaina illum se nisimgħu kanzunetta speċjali li bija rebaħ il-Festival Kanzunetta Maltija tal-1985 jiena kelli Majna Stupol diġà għatlek kont għadni laqgħa imma somma Por Giordimaina kien diġà qed jikteb id-diski u jirbaħ il-festivals u din hija kanzunetta dwar l-ommijiet proba jisimha Ghanja Lill-Omm f'idejk Paul. Kellu xar. Għal-ġilu ġewa ġnien jimbet il-ġmil daħja ġdida bħal-fjura kollha l-wien wiċċek jixxel bil-fer u bosa li ma bħala tiħu f'sib li għallu li dek lesti triq sabiex inti tellaħ u sħaħ mixtret l-imħabba tatijom it-talim fil-jiem bikrin ta' ħajja tagħhom ta' tajjeb u l-ħażin intajnhom jażlu triq u meta l-biki tagħhom ma jonqos fil-west taħdanek lilhom tros biex hekk jsibu sibu l-ken isibu slim int li sbaħ fjur li tfewwaħ il-widin int kewbat le li tarmi dawl fid-din int laqwa siħba taw li dek xkejknin taħħom int il-ferħi dawl is-serħi slim ġo l-univers zgur li ma jizbok xejn ħarstek imħabtek di xelf dawk lajnejn int li daft tħobb għax daft bati fiskit fil-lem fil-mart f'da qalb muġu għat nejdi igerbu xur snin u frott ħidmitek jibba jider għax dawk it-tfal ċkejkrin li jinti tkun rabbejt jaddu lillu li dom it-talim li fih dawn jikru tant ħenjin u bekk int werrit l-imħabba peġġa kbira u mbagħad meta l-ħalli għal għandu li lek joġbu jisserja il-vojt li tħalli sfih jimlina bit-tamit għax dak in-nar li kebbist ma jintfix il-wes li tajt ma jintessix u f'tifkiritek tħabbat qalb bimħabba tfur int li jisbaħ fjur li tfewwaħ il-widin int kewbat le li tarmi dawn fid-din int laqwa siħba taw li dek ċkejknin taħħom int il-ferħi daw is-ser islim ġo l-univers zgur li ma jizbuk xejn ħarstek imħabtek tixelf dawk lajnejn int li daft tħobb għax daft bati fiskit fil-lem fil-mart f'ta' qalb ġuwat nejdit int li bimħabtek fur ta' qalb ġieħ mistur int li zbar